Proposti li jolqtu intrapriżi żgħar u l-intraprenditorja fl-Unjoni Ewropea qed joħolqu dibattitu mqanqal fi Brussell. Dawn il-proposti li jitkellmu fuq in-negozju ta' kumpaniji f'pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea magħrufa bħala cross-border qed ikunu diskussi fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dwarhom għandha opinjoni b'saħħitha l-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi li fl-aħħar ġimgħa inħattret ukoll rapporter dwar id-dossier li jinkludi dawn il-proposti. Fi Brussell, Mizzi qalet li t-tisħiħ tal-opportunitajiet għal kumpaniji żgħar fl-Ewropa biex imexxu kummerċ tan-negozju transkonfinali jaffettwa b'mod pożittiv it-tkabbir ekonomiku u l-ħolqien impjiegi. I qalet dan meta kienet il-kellima ewlenija waqt konferenza Societas Unios Personae What's in it for SMEs li saret fi Brussell u li kienet organizzata mill-Assoċjazzjoni Ewropea għall-Intrapriżi Żgħar u Medji flimkien ma' entitajiet oħra. Fil-konferenza saret ukoll diskussjoni dwar modi li jnaqsu l-ispejjeż diretti u indiretti għall-SMEs li jwaqfu kumpanija barra minn pajjiżhom. Fost oħrajn, Marlene Mizzi suġġeriet reġistrazzjoni online tal-kumpaniji. Dan fil-waqt li tkun żgurata trasparenza kif ukoll governanza korporattiva b'saħħitha biex tipproteġi kredituri, l-konsumaturi u d-drittijiet tal-ħaddiema. Mizzi stqarret li l-opportunitajiet ta' negozju barrani u aċċess tal kapitali affordabbli għall-SMEs għandhom ikunu mħarsa mill-Kummissjoni Ewropea. Tenni tgħid li l-kwalità tal-kumpaniji m'għandix tiġi sagrifikata għal kwantità. Għalhekk, Marlene Mizzi saħqet li bħala rapporter fih dan id-dossier huwa fid-dmir tagħha li tassigura li l-partijiet interessati ikunu mħarsa u ma jsir l-ebda abbuż tad-disponibilità ta' reġistrazzjoni simplifikata għal kumpanija cross-border.